Il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija għandu l-ewwel prova qudiemu biex jibdel deċiżjoni li ħal Partit Nazzjonalista fl-aħħar jiem meta rrifjuta li jieħu sehem f'kumitat dwar se jiġri mill-iskart f'pajjiżna. F'attività politika f'Ħażebbuġ, Dr. Muscat qal li nħasad bid-deċiżjoni tal-Oppożizzjoni li tirrifjuta li tieħu sehem f'dan il-kumitat. Qal li waqt li pajjiżna għandu sfida kbira qudiemu bir-rimi tal-iskart f'Miżbla, il-Gvern qiegħed jaħdem fuq pjan biex jibdel l-iskart f'enerġija. L-ewwel test xkejken ħafna ta' Dr. Dalija huwa illi nittama għada filgħodu jew illum jirreversja din id-deċiżjoni u jordna biex il-Partit Nazzjonalista jieħu sem din id-deċiżjoni li rridu nieħdu flimkien. Dr. Muscat irrefera d-dibattitu li ma kienx hemm għażla tmexxija tal-Partit Nazzjonalista li jażel lil Adrian Dalija għax ma setax jażel aħjar. Preferenza għal Moviment Laburista, Dr. Muscat saħaq li Malta għandha għażla u se tkompli tagħżel aħjar. Waqt li awgura lil Dr. Dalija appella biex l-Oppożizzjoni tibdel l-attitudni negattiva tagħha, qal li fi żmien li ġej se jistieden lill-Kap Nazzjonalista biex jiltaqgħu biex jiddiskutu flimkien anke jekk ma jaqblux. Xi ħaġa l-Oppożizzjoni taħt Simon Busuttil qal li qatt m'għamlet. Dr. Muscat stqarr kif skanta meta sema l-aħħar diskors ta' Simon Busuttil u b'arroganza baqa' jsemmi l-kawżi tat-telfa qishom kienu affarijiet tajbin. L-arroganza ta' min għalih l-uniku raġuni għaliex tilef huwa jew għax in-nies mixtrijin, jew għax in-nies ma fehmuhx, jew għax kulħadd korrott. U naħseb dik hija sitwazzjoni li il-poplu straħ issa mill-fatt illi kien l-aħħar diskors tiegħu bħala kap tal-Oppożizzjoni. Il-Prim Ministru qal li l-Partit Laburista jwieġeb b'umiltà u se jżomm idejh fuq il-polz tan-nies. Dr. Muscat awgura li l-Oppożizzjoni ma tkunx iktar negattiva għax qal li minn dan igawdi l-pajjiż. Qal li l-Partit Laburista jieħu gost b'dan għax ir-riżultati tiegħu ma jiddependux fuq dan iżda fuq il-ħidma tiegħu għall-pajjiż.